Mela, mfakrukom is-salat taraw vojta li ħafna nies ma ridux jiġu illum minħabba l-coronavirus immanna l-virus innifsu għeddilu għak kun nitjaj ħaġa tista' tajda kif diġà għadni qabel il-programm, ħandaħlu xi telefonati. Irridu ngħidu li mill-aħħar programm li għamilna ġifieri għaw diskrepanza kbira ġifieri dak id-nar kellna ftit inqas minn 10,000 li ħadu il-virus. U issa qiegħda kważi 85,000 ġifieri iċċaqal u n-numri kienu mietu 213 u issa mietu 2,871. Ħan nisimgħu telefon. Hello. Hello. Mhux qed nisimgħu hawnhekk. Hello. Hello. Għajdinna, sinjura. Għajdinna, qed tisma'na? Hello. Hello, għajdinna. Lili qed tgħidu. Iva, lilek. Ħanajdlek. Irrid nistaqsi, għandi żewġ mistoqsijiet x'nagħmlilkom. Għajdli. L-ewwel ma rrid inkellem lil-Doktor Barbara. Għax-Doktor Barbara kif jitkellem isa mhix xi ħaġa daqshekk gravi di l-coronavirus. Allura jekk mhijiex daqshekk gravi, kif invadiet fid-dinja kollha? Għax l-influenza hekk qatt ma minna fass fuqha daqshekk, allura fuq di. Kif qed nagħmlu dal-fass kollu? Jekk mhix daqshekk jekk kien mhijiex daqshekk perikolusa. L-oħra? Tieni mistoqsija tiegħi jien għandi 72 u ta' 72 sejra nara Liverpool kien ġimgħa oħra hemm xi periklu jew ma mmur xejn mill-ewwel. Grazzi ħafna, Sinjura. Il-mistoqsija l-waħda vera hija tajba. Jekk di qed tgħidu mhix gravi. Kif dak li l-bies kollu jisom Eskimos jew astronauti? Gravi, mela. Kif l-aħbarijiet kollha tad-dinja kulħadd jista' jagħmel press conference. Trump iddedika $25 biljun. Preċiż. Ġifieri di gravi. U l-istess kien ġara meta kienet bdiet il-pandemija tal-influenza. Għaliex għax il-virus kien inbidel, ma nafux x'inhu, u kif rajna fis-supermarkets għax oġġett irridu nkunu ċerti li għandna kollox u kulħadd mar jixtri u għaw Malta nħares lejn iktar affarijiet. Għaliex jaqbadni rieħ li inti kollok virus u laqas tuża antibiotics u kulħadd biex ikun ċert li mhux se jiġrilu xejn jieħu l-antibiotics xorta waħda u nafu kemm nużaw antibiotics għal xejn għaw Malta. L-istess, mhux Malta biss issa fid-dinja kollha. Għaliex il-virus, il-coronavirus, imbidel dat tip ta' virus, għax nafu li coronavirus iġa kellna u Malta, imma dan il-ġdid sissa għadu m'għandniex, imma f'pajjiżi oħrajn fej daħal għadu ġdid. Allura kulħadd jipprova li żgur ma jaqbdux għax huwa xi ħaġa ġdida. U allura jkun hemm dik il-biża żejda. U naħseb il-panel qed naraw id-differenza kif min qed jibża ħafna u min mhuwiex. Fl-istess ħin ma nagħtihiex tort l-għaqda dinija tas-saħħa, għaliex għax il-virus, issa ma ngħidx xi jisman il-virus, jista' jarġa' jinbidel. U diġà qed naraw id-differenza illi hemm il-novel coronavirus jew COVID-19 differenti mill-COVID-19 li qed jidħol fl-Ewropa, diġà qed naraw differenzi żgħar fil-ġenetika tagħhom. Qed nistudjaw. Hemmhekk il-paniku hekk jerġa' jinbidel. Il-paniku huwa illi da huwa virus li qed jinbidel daqsxejn, sissa qed nafu illi da l-influenza toqtol ħafna iktar minn da, għax ara kemm imutu nies bl-influenza kull sena globalment. Jekk qed naraw dak il-figuri ta' 2000 m'għandux jaqsam xejn ma' dawk li imma min qed jibża jmut, mhux se toqgħod tgħidu għax Le, assolutament. toqtol iktar. Però ir-riskju tal-influenza. Jew ngħidu għax l-anzjani, ma l-anzjani ma jridux imutu, sorry. U laqas irrid ngħid l-anzjani għaliex aħna li naraw nies li qed ibatu b'affarijiet oħrajn. Nies li għandhom il-mart tal-qalb. Mhux bil-forza anzjani. Imma l-iktar li se ssibhom huwa f'dak, imma mhux għax xi ħaġa li il-virus jista' jgħidilna, mhux ħajmur għax anzjan, se jmur xi ħadd li għandu mart oħrajn. Okej, isma' u se tmur tara l-logħba tal-Liverpool għax qed tistaqsi. Għaliex le, Liverpool u hemm ftit każijiet u huwa contained. Tista' tmur jiġifieri. Jien min-naħa tiegħi m'għandix problema. Ma nafx il-professor sissa m'hemm xejn li qed jgħidilna. Tajjeb noħorġu d-distinzjoni bejn dak li huwa reali, ġifieri qed naraw dawk in-numri tilajn ukoll kultant anke aħna qed nitkellmu min jifhem anke xjentifikament u qed josserva l-virus qed jara li l-fiżikalità tiegħu qed tinbidel dawk huma affarijiet reali. U mbagħad hemm l-affarijiet
in-nisġa soċjali. Jiġifieri kif tippreżenta il-medja, speċjalment il-medja soċjali, s-sitwazzjoni. Hemm distak, hemm ħafna differenzi. Fil-fatt anzi diġà qed naraw sforzi, anke pereżempju Facebook, jekk jiena nagħmel coronavirus jew COVID-19 fuq Facebook, almenu hemm sforzi minn daw il-kumpaniji kbar nafu kemm jagħmlu liri minn daw il-business tagħhom tajjeb ukoll ta' ġifieri għalihom, però li hemm dak il-corporate social responsibility semmitu l-ewwel professur illi issa jitlalek l-ewwel indikazzjoni biex inti tfittex fuq il-ħu. Dik hija xi ħaġa li ġiet introdotta fl-aħħar sigħat sabiex dak li jkun mhux ifittex l-ewwel ħaġa li jsib, ifittex u l-ewwel ħaġa li jsib. Jiġifieri hemm dak l-element ukoll għax qed nindunaw kemm in-nisġa soċjali, in-narrattiva tista' tinfluwenza l-attitudnijiet tan-nies. Fosthom dak li rajna fis-supermarkets. Fatt jien naqbel ħafna ma' Dr. Brown għax il-verità hija li anke pereżempju dal-aħħar kemm il-Papa ma jiflaħx. Bħala clickbait ċamlu, clickbait jiġifieri, ikollok biex tiġbed l-interess u l-attenzjoni dak li jkun qiegħed jaqra. Apparti il-galor u l-ammont enormi ta' artikli folots ġejja mis-soppa tal-free fatty min kollox qalu fuq dal-Marelli virus. Kemm il-Papa kien ma jiflax u għatas. Ma qalux li għandu l-coronavirus, imma xi tiktifhem li għandu l-coronavirus. Il-medja suġġettiva ħafna rati tistampa. Jibbeżu dinkwetani ħafna li mawx edukazzjoni għandna ħafna nies, speċjalment nies ta' ċertu età li qegħdin għalmu ġenerazzjoni żgħira. 35-40 plus. Li għandhom idea kif jużaw social media ma jafux jiddistingwu bejn artiklu veru b'sors li huwa veritier u artiklu li huwa fals biex jaqla paniku għax għandu hemm ħafna interessi hemm il-mediċina għandha l-interess, hemm it-trade war bejn l-Amerika u ċ-Ċina. Ġifieri hemm ħafna interessi. Irridu ngħidu wkoll imma l-social media tikxef l-affarijiet ukoll, dak li jrid jaħbi l-gvern. Tikxfu wkoll. Granti dimma minuta waħda mod naqra xi ħaġa fuq gazzetta stabbilita jew fuq portal stabbilit milli News Next Now BBC u f'daqqa waħda sal-Vanġero. Jien nisma' mit-tabib, nisma' mit-tabib u mill-health professionals, mhux nisma' mingħand ċikku ta' maġen bil-ex U anke li wieħed jaqra xi ħaġa fuq il-Papa, x'il-Papa kattoliku mhux kattoliku huwa persuna li għandha preżenza fid-dinja li tajt xi ħaġa fuq, jgħidu hekk fuq il-Papa.